Il-gvernijiet tal-Italja u Franza injuraw lill-Gvern Malti fl-inizjattiva tagħhom mal-Unjoni Ewropea fuq il-kwistjoni tal-immigrazzjoni illegali. Il-kapijiet tal-Gvern ta' żewġ pajjiżi kitbu lill-Unjoni Ewropea biex jagħmlu pressjoni ħalli toħroġ b'setta proposti konkreti dwar l-immigrazzjoni illegali. Fl-ittra tagħhom lil José Manuel Barroso u anke lill-Presidenza Svediża, iż-żewġ mexxejja konservattivi injuraw għal kollox is-sitwazzjoni ta' Malta u mbuttaw biss l-interessi tagħhom. Silvio Berlusconi u Nicola Sarkozy injuraw lil Lorenz Gonzi minkejja illi ġejjin mill-istess grupp ta' Partiti Popolari Ewropej. Dal-Partit Popolari Ewropew illi tiegħu il-Partit Nazzjonalista huwa membru imbotta l-qoddim il-patt dwar l-immigrazzjoni illegali li inkludi fih burden sharing volontarju biex illum tnejn mill-aktar politiċi prominenti fil-grupp u anke fl-Ewropa qed jitolbu lill-Unjoni Ewropea biex tieħu passi konkreti dwar din il-problema serja għal pajjiżi tal-Mediterran.